Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jattakka l-istituzzjoni tal-Avukat Ġenerali dan brabta mal-kawża li saret bilan li l-Gvern jirkupra artijiet u kumpens li jingħata lil Gaffarena. Il-kawża mfassla mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali iddaħlet fil-qorti fl-aħħar jiem u Simon Busuttil qal li maħduma biex tintilef. Dan wassal biex il-Partit Laburista ħareġ stqarrija fejn talab lil Simon Busuttil jitlob apoloġija lill-Avukat Ġenerali bil-Partit Nazzjonalista u Busuttil jgħidu li ma kinux qed jirreferu għalih. Iżda r-recording jikxef lil Simon Busuttil għaliex il-kawża li saret bis-sem tal-Avukat Ġenerali li huwa l-Avukat tal-Gvern Busuttil iddeskrivija hekk. Situazzjoni surreali imma ma taqafx għax il-kawża hija zoppa. Il-kawża kif għamilha edha maħduma biex tintilef. Saħansitra fl-istess ħin li Busuttil kien qed jipprova jirtira biċċa minn dak li qal, Jason Azzopardi kien qed jirrepeti l-istess affarijiet quddiem il-qorti. Huma kawża li diġà minna nnifisha hija monka, kawża li minna nnifisha hija komplikata ħafna, kawża li min-natura tagħha tieħu ħafna snin biex tiġi deċiża. Iżda l-Azzopardi li jgħidu li kawża li saret bis-sem tal-Avukat Ġenerali hija maħsuba biex tintilef mhix attakk fuqu. Mu vera xejn li Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista attakka l-Avukat Ġenerali. Intant il-Partit Laburista saħaq li l-Avukat Ġenerali Peter Grech mhux biss għandu kariga kostituzzjonali li hija importanti ferm għal kwalunkwe pajjiż, iżda huwa rispettat minn kulħadd. Grech kien maħtur fil-kariga minn amministrazzjoni preċedenti. Dan id-diskors tenna l-Partit Laburista huwa biss sintomatiku ta' kap tal-Oppożizzjoni negattiv li m'għandu l-ebda rispett lejn l-ebda istituzzjoni.